Dan il-programm huwa mwassal lilkom minn Revlon. Illum kellna lezzjoni dwar in-nutrijenti. Lejn l-aħħar ta' lezzjoni l-għallima semmitilna l-vitamini u l-minerali. Għajt kantat jien kemm dawn in-nutrijenti huma importanti, jiġifieri dawn irrid ninkludihom fl-ikel li nikol kuljum. Huwa importanti ħafna tajjeb hemm ċertu vitamini u minerali għandhom funzjoni ta' żvilupp tajjeb li jaffettwaw l-iżvilupp fit-tfal tagħna, għalhekk huwa importanti li jkunu qegħdin integrati fl-ikel ta' kuljum ta' tfal. Il-problema ħafna drabi tiġi meta ċertu tfal ikunu fussy eaters, tajjeb jew mhux qed jieklu ċertu grupp ta' ikel jew ma jħobbux il-frott jew ma jħobbux il-ħaxix, u għalhekk huwa importanti li wieħed jara tajjeb illi mant it-tabib tagħhom jew mant id-dietitian illi dawn il-vitamini u minerali qed jiġu meħudin b'ammont illi dan ma jaffettwax għal tul ta' żmien it-tfal tagħna. Il-vitamini u l-minerali jgħinu biex il-ġisem tal-bniedem jaħdem kif suppost. Insibu bosta vitamini differenti li kollha kemm huma għandhom funzjoni speċifika fil-ġisem. Bħala vitamini iżda li ma huma l-aktar importanti li għandna nikkonsmaw mill-ikel li niklu. Bażikament kull tip ta' vitamina u kull grupp ta' vitamina huwa importanti. Għalhekk imma l-iktar li meta nanalizzaw l-ikel tajjeb ta' ħafna mit-tfal u anke l-adulti hemm ċertu minerali tajjeb u vitamini li huma importanti ħafna tajjeb. Vitamini A, D, E u K tajjeb hemm il-kalċjum, hemm il-ħadid tajjeb dawn huma l-iktar affarijiet illi wieħed ma jistax joqgħod mingħajrhom. U nenfasizzaw ħafna fuq ċertu mineral vitamini minn oħrajn għax ovvjament il-kwantità li wieħed irid jieħu minnhom ikun ħafna ta' ammont kbir. Bħal pereżempju jekk insemmu l-kalċjum, tajjeb wieħed għandu bżonn ammont kbir ta' kalċjum kuljum mit-tnejn sal-ħadd biex ovvjament dan ma jaffettwax l-ħadam tiegħu speċjalment fl-anzjani tagħna tajjeb. Jiġifieri importanti li din il-kwantità ta' vitamini u minerali tiġi analizzata tajjeb u ovvjament dan l-unika mezz li jista' jsir huwa billi wieħed jevalwa tajjeb u jara x'tip ta' ikel qed jiekol matul il-ġurnata. Il-minerali l-aktar komuni huma l-kalċju, il-potassju u l-ħadid. Dawn faċilment nistgħu nikkonsmawhom mid-dieta tagħna. Però jista' jkun hemm każijiet fejn ikun rakkomandat li l-persuna tieħu supplimenti ta' dawn il-minerali. Wara li aħna nagħmlu evalwazzjoni tal-ikel ta' persuna li tkun qed tagħmel meta naraw li ċertu vitamini u minerali mhux qed jiġu konsumati, hemmhekk aħna ovvjament jekk persuna ma tkunx trid tajjeb hemm tieħu dak il-grupp ta' ikel, ħafna drabi ovvjament is-supplement tajjeb huwa importanti immens tajjeb. Pereżempju jekk għandek xi ħadd illi ma jħobbx il-dairy products, hemmhekk ħafna drabi l-kalċjum l-unika mezz li tista' tieħdu huwa true supplement. Ovvjament hemm ċertu ħaxix li għandu l-kalċjum ġo fih imma ma jkunx biżżejjed għax trid tikkonsma ammont kbir. Jekk qed nitkellmu fuq il-ħadid tajjeb, pereżempju persuna li mhux qed jieħu l-laħam aħmar tajjeb jew ekwivalenti tiegħu, hemmhekk ovvjament dik il-persuna għandha bżonn dak is-supplement. Ġifieri importanti supplementi jew minerali huma importanti tajjeb illi jiġu integrati fid-dieta tagħna meta ċertu grupp ta' ikel ma jkunx qed jittieħed. Li niklu dieta bilanċata huwa rakkomandat, però nafu wkoll kemm hu diffiċli li ta' kuljum wieħed jipprepara ikliet bilanċ fl-ammont ta' nutrijenti. Li qed jiġri ħafna drabi tajjeb u bl-analiżi u anki minn ċertu riċerki tajjeb li qed isir huwa li peress li l-ħajja tagħna hija qed issir ħafna maġla, ħafna drabi ninsew tajjeb jew ma jkollniex iċ-ċans biex nintegraw
dawn in-nutrienti kollha li aħna insostnu daqshekk fuqhom. Pereżempju tajjeb aħna ngħidu li persuna għandha tieħu pereżempju 3 frottijiet kuljum, tgħaddi l-ġurnata nkun biżi tajjeb tiġi fl-aħħar tal-ġurnata ngħid iwa irnexxieli nieħu frotta. Tajjeb jekk ma l-ikel ma jiġix ikkonsumat matul il-ġurnata, ħafna drabi ċertu gruppi ta' ikel u ċertu affarijiet li aħna nirrekomandaw ikun diffiċli biex imbagħad tiġi fl-aħħar tal-ġurnata u noħduhom. Ħaġa oħra li jiġri huwa l-vizzju tajjeb jew il-palat tagħna li jinbidel tajjeb li ma joġobni xi ħaġa tajjeb u mhux oħra. Għalhekk importanti tajjeb li ħafna drabi kemm jista' jkun nippruvaw invarjaw, naħseb is-sigriet tajjeb ta' dieta tajba hija varjazzjoni tajjeb biex kemm jista' jkun ħafna nutrienti differenti mill-ikel aħna jiġu integrati b'mod holistiku fil-dieta tagħna. Tikka aktar dwar saħħtek. L-aħħar studji juru li l-obeżità u d-diabete jollu ferm ir-riskju tal-kanċer fil-fwied. Dan joħroġ minn stħarriġ fost 1.5 miljun persuna fl-Istati Uniti tal-Amerika. Dan juri li l-kanċer fil-fwied mhuwiex ikkawżat biss minn konsum eċċessiv ta' alkoħol, iżda anke dieta żbilanċjata u ħajja sedentarja jollu r-riskju ta' dan il-kanċer. B'hekk persuna obeża tista' sa mill-bidunet tibda kura preventiva li tbiet ir-riskju tal-kanċer tal-fwied. Iżda bħal dejjem nappellaw l-ideali hu li nikkontrollaw il-pis billi nagħmlu l-eżerċizzju u nieklu dieta bbilanċjata. Tikka aktar dwar saħħtek għada. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.